No, l-lapa bħet t-saqsi, jekk se nġibu l-ura l-iskel ta' snajja, xem bżon niżjed elektricians. Kwiħat jara xem bżon mux elektricians biss, għanna bżon, għanna bżon elektricians, għanna bżon plumbers, għanna bżon niżjed mechanics, kif għaddeja l-ekonomija, għanna bżon ta' kull tip. Li ndawru l-arloġ l-ura u nerġgħu niftħu l-iskel ta' snajja, le mhux se nagħmlu hekk, imma li se nagħmlu iżjed minn dak li diġa qed nagħmlu. Jiġifieri aħna fl-aħħar 5 snin diġa ħadna passi biex għandna mijiet ta' studenti li għaddew minn esperjenza fejn mhux biss talmu dwar xi ħaġa, ma talmu wkoll jaħdmu, talmu wkoll jagħmluha. U nerġa' norbot anke ma' dak id-diskors li għadni kemm ikkwotajt mill-papa tal-edukazzjoni tal-moħħ, l-edukazzjoni tal-qalb u l-edukazzjoni tal-idejn li inti importanti li l-edukazzjoni titgħallem anke tagħmel xi ħaġa, mhux sempliċiment titgħallem dwar xi ħaġa. U għandna il-programm li se jibda fi żmien li ġej fejn it-tfal se jkunu qed jagħmlu il-vjaġġ edukattiv tagħhom jagħżlu x'se jagħmlu. Suġġetti differenti anke fejn jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Nerġa' ngħid mhux biss suġġetti dwar xi ħaġa imma li jagħmluha wkoll anke. Affarijiet li għandhom x'jaqsmu inġinerija, affarijiet li għandhom x'jaqsmu mechanics, affarijiet li għandhom x'jaqsmu masnajja tal-bini, masnajja tal-injam, mal-informatika, ma affarijiet li għandhom x'jaqsmu mat-tisjir, affarijiet tal-xiri u bejħ fil-ħwienet, l-artiġanat, dan kollu huma affarijiet li jagħmlu ġid ħafna u min jgħaddi minn din l-esperjenza mhux biss jitgħallem jaħdem aħjar bidejh, imma jitgħallem jaħseb aħjar b'moħħu, jħoss b'qalbu u jagħmel dan ix-xogħol. Jiġifieri dan huma bidliet li rridu naraw fil-esperjenza edukattiva tagħna ħalli nippreparaw ħafna dejjem aħjar it-tfal tagħna għall-ħajja u għax-xogħol u fl-istess ħin jkunu qed jieħdu gost iżjed fl-edukazzjoni tagħhom. Aħna minn esperjenzi bħal dawn rajna li kellna studenti li kien ilhom is-snin jew ix-xhur ma jattendu skola, meta mbagħad għamilnilhom programmi li huma jħossu li jagħmlu sens għalihom u li jieħdu gost jagħmlu, jiġu l-iskola bil-qalb u allura jitgħallmu iżjed.